biex fuq salib samruk kont magħhom jien bl-ikbar ħruxija sammart idejk riġlejk l-ikbar moħrija kont magħhom jien meta ollewk ben sema wart ben żewġ ħabsin poġġewk kont magħhom jien mingħajr mistħija lilek għajjart kasbart mingħajr modrija kont magħhom jien li smajt il-kliem li l-sintent ta' mħabba maħfra u slim kont magħhom jien għax huma jien in-nies tal-lum in-nies ta' dak iż-żmien kont magħhom jien kont jien il-ħtija li kellek tgħaddi u tġarrab titbatija kont magħhom jien int il-ħaruf diffin li mit-talija int il-ħaruf diffin li mit-talija kont magħhom jien meta wasluk u fl-art meddewk biex fuq salib sabruk kont magħhom jien l-ikbar ħruxija sammart idejk riġlejk l-ikbar moħrija kont magħhom jien meta ollewk bejn sema u art bejn żewġ ħabsin poġġewk kont magħhom jien mingħajr mistħija lilek għajjart kasbart mingħajr modrija kont magħhom jien li smajt il-kliem li l-sintent ta' mħabba maħfra u slim kont magħhom jien għax huma jien in-nies tal-lum in-nies ta' dak iż-żmien kont magħhom jien kont jien il-ħtija li kellek tgħaddi u tġarrab titbatija kont magħhom jien int il-ħaruf diffin li mit-talija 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 fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Nitolbu fl-imkien. Għatina mulej li nibdew bis-sawm imqaddes it-taħriġ għat-taqbida tagħna bħala dixxipli ta' Kristu. Ħalli nitwettqu bil-qawwa tar-rażan u nissiltu tajjeb kontra l-ispirti tal-ħasen.
bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kantaw flimkien it-talba lill-Ispirtu Qaddis biex idawwar il-moħħ tagħna u jħeġġeġ il-qalb tagħna ħalli nisimgħu u nifhmu dak li jixtieq jgħidilna. Spiritu Qaddis kalmu lej dawwar lil-moħħna lil-qalbna biżbik kun għalina s-ser milja ta' kull fer Spiritu tal-paċi ta' għallimna nħobbu u naħfru bl-arbi ġeddet wiċċilar fejja minna l-mar ejja aħjina mulej ejja aħjina mulej. Noqdu bil-qiegħda biex nisimgħu l-kelma tal-Alla. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxiepli tiegħu: qisu li l-għemil tajjeb tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidhru qudiemhom, għax inkella ma jkollkomx ħlas mingħand Missierkom li hu fis-smawiet. Mela meta tagħmel karità, tmurx iddoqq trombi quddiemek kif jagħmlu dawk ta' wieġb ieħor fis-sinagogi u fit-triqat biex in-nies tfaħħarhom. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżdint meta tagħmel karità, idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija biex hekk il-karità tiegħek issir fil-moħħbi u missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. U meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wieġb ieħor, għax dawk iħobbu joqogħdu jitolbu bil-wieqfa fis-sinagogi u f'salib it-toroq biex jidhru quddiem in-nies. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżdint meta titlob, idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalaq il-bieb warajk u itlob lil missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Meta ssumu tqarsu xwiċkom bħalma jagħmlu dawk ta' wieġb ieħor, għax dawn ikerħu wiċċhom biex quddiem in-nies jidhru li huma sajmin. Tassew ngħidilkom li l-ħlas tagħhom ġaħaduh. Iżdint meta tkun sajjem idlek xarek u waħsel wiċċek biex mhux quddiem in-nies tidher li tkun sajjem imma quddiem missierek li hu fil-moħħbi. U missierek li jara dak li hu fil-moħħbi irodlok hu. Il-kelma tal-mulej. التفهير ليلك كريستو. كيف نسطا شن المحك فوق داك السليم دين قلبي تبقى ابسم
blaqat tħenna lik. Ħadd aktar mulej, ħadd aktar mandu l-ħdija. Ħlifjien li sammartek bl-ikbar ħruxija. Mhuwiex id-dnub tiegħi li qed nibki mulej, qed nibki bl-imħabba ta' sid il-feddej għax għadni jimmidneb ninsab kol neħdija. Hemm ħaġa wisq akbar imħabtek għalija. Mhuwiex id-dnub tiegħi li qed nibki mulej, qed nibki bl-imħabba ta' sid il-feddej għax għadli jimmidneb ninsab kol neħdija. Hemm ħaġa wisq akbar imħabtek għalija. Immissa li sibtek u nsejt il-passat mhux aktar ser tibqa' int abbandonat, int baħt xkont qed nitlef. Għadd aktar mulej, għadd aktar mulej ma ninferet minnek fi żmien li ġej. Immissa li sibtek u nsejt il-passat mhux aktar ser tibqa' int abbandonat, int baħt xkont qed nitlef. Għadd aktar mulej, għadd aktar mulej ma ninferet minnek fi żmien li ġej. Għadd aktar mulej ma ninferet minnek, għadd u għadd aktar. Mela kif tafu nhar l-erba' bl-għajnuna Alla nibdew dan iż-żmien għażiż tar-Randan. Dan iż-żmien ma waqfux ma għamlux Ġesu, imma għamlitu l-Knisja fl-esperjenza tagħha, fl-istorja tagħha matul iż-żmien. Se naraw flimkien 4 punti. Ir-Randan fl-istorja, fil-qosor, imbagħad ir-Randan fil-liturġija, jiġifieri fil-ħajja tal-Knisja, ir-Randan bħala sejħa għalina l-insara għal kull wieħed u kull waħda minnha, u fl-aħħar x'nistgħu nagħmlu matul ir-Randan fil-ħajja tagħna b'mod prattiku. Fil-bidunet tal-Knisja ma kienx jeżisti dan iż-żmien tar-Randan, imma kienu jeżistu żminijiet oħra intensi ta' tħejjija, ta' konverżjoni, ta' riflessjoni profonda, u dawk kienu marbutin l-ewwel qabel kollox mal-preparazzjoni għal festa tal-Għid u allura mal-preparazzjoni għal mamudija, għaliex għax il-mamudija kienet issir biss jew prinċipalment fil-lejl tal-Għid, is-sagrament il-kbir tal-mamudija, sagramenti li lilna jfakkarna li aħna mmutu ma' Kristu nerqu fl-ilma, simbolu tal-mewt. Imbagħad inqumu nirxuxtaw noħorġu mill-ilma nqumu ma' Kristu huwa marbut propju mal-Misteru Paskwali, maċ-ċelebrazzjoni tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Palli kieku aħna permezz tal-mamudija ninżlu fil-qabar, inħallu fil-qabar il-bniedem il-qadim, il-bniedem antik u nirxuxtaw bil-bniedem il-ġdejd, il-persuna ta' Ġesu, imlibsa fina li mamdin. Allura dan iż-żmien tal-mamudija, meta il-mamudija kienet tingħata lil persuni adulti kien jitlob preparazzjoni. Kien jissejjaħ il-katekumenat, żmien ta' katekumenat. Żmien li fih dawk li jixtiequ jirċievu l-mamudija jitħejjew b'mod intens mhux biss billi jitalmu bl-intelligenza ta' moħħhom, ma fuq kollox billi kienu jagħmlu wedijiet, għażliet. Kien hemm pereżempju ċertu xogħlijiet illi ma kinux permessi fil-bidu tal-Knisja. Allura dak li kien ikun mitlub saħansitra ibiddel ix-xogħol li kellu. Ara kemm kienet titlob serjetà
dan is-sagrament, din lotja tas-sagrament tal-Magħmudija. Imma wkoll minn barra iż-żmien tal-preparazzjoni għal-lejt u żmien tal-preparazzjoni għas-sagrament tal-Magħmudija kien ukoll iż-żmien tar-rikonċiljazzjoni tal-penitenti pubbliċi. Pruvaw nifhmu ftit x'ifisser dan. Fl-antik, fil-bidunet tal-Knisja kien hemm 3 dnubiet li kienu dnubiet verament serji, dnub tal-apostasija, jiġifieri meta wieħed jiġħad quddiem kulħadd il-fidi, dak kien dnub serju, kien hemm id-dnub ieħor tal-omiċidju meta persuna toqtol u kien hemm id-dnub tal-adulterju meta u xek ir-raġel jew il-mara ma jibqgħux fidili lejn xulxejn. Meta dawn it-3 dnubiet kienu tant qawwijin, tant kbar, illi fil-bidunet tal-Knisja il-persuni li kienu jikkommettuhom kienu jispiċċaw dawn dnubiet pubbliċi u xek għax kulħadd jew b'wieħed ieħor kien ikun jaf x'ikun qed jiġri, meta dawn kienu jsiru magħrufa dawn il-persuni kienu jispiċċaw maqtowejn mill-Knisja, mhux għal kollox, imma kważi maqtowejn mill-Knisja. U kienu jagħmlu żmien ta' penitenza biex imbagħad jerġgħu jiġu integrati, inseriti fil-Knisja. U normalment kienu jiġu inseriti fil-Knisja, integrati fil-Knisja fil-ġurnata ta' ħames ix-xirka. Il-ġurnata tissejjaħu xekk, għalhekk ħames ix-xirka, ħamis tal-għaqda, il-ħamis tal-komunjoni, meta min kien kważi il-barra mill-Knisja minħabba xi dnub gravi kien jerġa' jiġi integrat, isir parti mill-Knisja. U sa dan it-tant il-persuni li kienu jibqgħu fil-Knisja, il-komunità li temmen kienet titlob tagħmel penitenza, tipprova ssostni u tgħin lil dawn in-nies biex bil-mod il-mod isibu triq tal-konverżjoni u jerġgħu jidħlu fih dan il-komunità li minna jkunu ħarġu, li minna jkunu tellu. Allura kien hemm prattikament dawn it-3 żminijiet, żmien ta' tħejja għal-lejt, żmien ta' tħejja għas-sagrament tal-Magħmudija billi kienu persuni adulti, kien ikun hemm katekeżi twila, kienet tkun skandita b'wediet, pereżempju il-weda li jiġħdu l-idoli l-Alla tfolozz, pereżempju il-weda li jarfu lill-Alla bħala missier, kien hemm diversi wediet. Dak li nagħmlu aħna fil-Magħmudija ta' tfal iż-żgħar kien jiġi skandejt, kien jiġi magħmul fuq diversi perjodi ta' żmien skont il-Knisja li tkun, skont id-djoċesijiet li kienu jkunu, imbagħad fil-lejl tal-Għid kienet issir iċ-ċelebrazzjoni l-festa kbira tal-Magħmudija. Dawn li 3 żminijiet bil-mod il-mod ingħaqdu u saru żmien wieħed. Iż-żmien tar-Randan. Iż-żmien li nafu bih aħna. Żmien tar-Randan l-ewwel li jissemma fl-istorja tal-Knisja almenu għandna dokumenti li jsemmuh huwa proprju fil-Konċilju ta' Niċea fis-sena 325 wara Kristu. Dawn it-3 żminijiet mal-Konċilju ta' Niċea fis-seklu 4 saru żmien wieħed, iż-żmien tar-Randan bejn wieħed u ieħor kif nafuh illum. Daqqa kien ftit iktar u oħra kien ftit inqas, jew f'xi knejjes kien ftit iżjed u f'oħrajn kien ftit inqas milli hu. U allura id-diskors tal-irmiet li ser nagħmlu nhar l-Erb'a kif ukoll tal-penitenza u marbut ħafna ma' dan l-ispirtu tal-penitenti. Għaliex għax l-insara huma jitolbu għal dawk li kienu midibin pubbliċi, li kif semmejna kienu jkunu kommettew dawn it-3 dnubiet kbar, wieħed minnhom l-adulterju, l-apostasija u d-dnub tal-omiċidju, l-insara huma jitolbu għal dawn il-persuni bdew jindunaw li huma wkoll għandhom id-dnubiet tagħhom. Li kulħadd għandu d-dnubiet tiegħu, kulħadd għandu bżonn tal-konverżjoni. U allura dan iż-żmien ma baqax riservat, iż-żmien tal-penitenza, ma baqax riservat biss għal dawn il-mitibin pubbliċi imma ingħaqad fi żmien wieħed tħejja l-Magħmudija, tħejja l-lejt u żmien ta' konverżjoni, żmien ta' penitenza ingħaqad fi żmien wieħed fi żmien tar-Randan. Il-kelma kwarantina bħalissa u xek, naħseb daqskemm użajnija u semmejnija daw ġranet, daw xhur, naħseb li qatt ma semmejnija qabel u xek. Il-kelma kwarantina tfisser kwarezima, tfisser 40 ġurnata, l-40 jum tar-Randan. Min jaf għandix ukoll reminiscenza, min jaf ukoll għandix u xek, ix ġejja derivazzjoni minn dan iż-żmien propju li għandna li stipulat il-Knisja iż-żmien tal-konverżjoni. Daw l-40 jum minn fejn ġibnihom?
Ġesu jgħaddi 40 jum u 40 lejl fid-deżert kif jgħidulna l-Vanġeli, se naqraw mill-Vanġelu ta' San Mark nhar l-erba' li ġejja, skużawni, nhar il-ħadd li ġej, u Ġesu jirnexxi li jiġġieled u jirbaħ lix-xitan propju matul l-40 jum u l-40 lejl li jagħmel fid-deżert. Mosè ukoll jgħaddi 40 jum 40 lejl fuq is-Sinaj biex jirċievi l-kelma tal-patt, il-kelma ta' Alla. Elija jimxi għal 40 jum 40 lejl biex jasal fuq il-muntanja Ħoreb, u Ġona ukoll mexa u ħeġġeġ għal penitenza għal 40 ġurnata fil-belt ta' Ninwe. Jekk tinnotaw f'dawn l-4 episodji għandna wkoll it-tifsira ta' dak li ngħixu fir-Randan. Ir-Randan huwa żmien ta' konflitt, ta' kombattiment. Il-poplu Ġesu bħalma kien għamel il-poplu ta' Iżrael fid-deżert f'dawk l-40 jum u fl-40 lejl li jagħmel Ġesu fid-deżert jiġġieled jikkumbatti lix-xitan. Mosè jisma' l-kelma tal-Alla u żmien li fih nisimgħu l-kelma tal-Alla żmien tar-Randan. Żmien li fih inħallu lil Alla jkellemna u jinkellmuh lura. Iż-żmien tar-Randan huwa mixja, il-mixja li jagħmel Elija. Hija mixja wara Ġesu, mixja ma' Ġesu, mixja f'Ġesu sal-mewt u biex nagħmlu l-esperjenza wkoll miegħu tal-qawmien. Iż-żmien tar-Randan huwa wkoll mixja ta' konverżjoni u penitenza kif Ġona ippriedka fil-belt ta' Ninwe. Allura fil-Medjuevu fil-Knisja kien hemm dawn it-tlet tipi ta' persuni, il-kredenti jew il-fidili dawk li jemmnu, l-illuminandi, il-katekumeni dawk li se jirċievu is-sagrament tal-Magħmudija u l-penitenti. Il-penitenti kienu dawk li kienu esklużi jew parzjalment esklużi mill-Knisja biex imbagħad jistennew il-ġurnata tal-komunjoni tax-xirka tal-għaqda ħamis ix-xirka biex jerġgħu jingħaqdu. U dawn il-karatteristiċi tal-fidili, il-kredenti, l-illuminandi, katekumeni u l-penitenti baqgħu preżenti matul ir-Randan, matul is-sekli. Kull nisrani, kull wieħed, kull waħda minna aħna katekumeni. Aħna nies li għalkemm irċevejna l-Magħmudija meta konna żgħar, però nafu li l-bniedem il-ġdejt għadu lura fina fil-ħajja tagħna. Kull wieħed u kull waħda minna nafu li għalkemm aħna ngħidu li aħna qomna ma' Kristu, però mhux dejjem nirraġunaw kif irraġunaw, mhux dejjem nieħdu l-ħajja kif joħodgħu, mhux dejjem inħarsu lejn is-sitwazzjonijiet li ngħaddu minnhom kif kienu ħaresu jew kif kieku jħaresu. U allura l-koll kemm aħna xi ftit jew wisq penitenti, il-koll kemm aħna xi ftit jew wisq imsejħin biex napprofondixxu dan il-misteru tas-sagrament tal-Magħmudija li rċevejna li tagħna il-mulej permezz tal-ġenituri tagħna meta konna żgħar. Allura kull wieħed u kull waħda minna imħeġġin biex ngħixu b'dan l-ispirtu matul iż-żmien tar-Randan. Ir-Randan fil-Knisja, fil-liturġija, kif imbena, kif ifforma ruħu hekk sa żmien ta' issa, fi żmien tal-lum. F'kull żmien tal-liturġija l-Knisja tiċċelebra il-misteru tal-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. Aħna nafu li iċ-ċentru l-qofol tal-ħajja tal-Knisja huwa l-misteru tal-Għid. Il-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U kull mument tal-ħajja tal-Knisja idowr ma' din l-esperjenza ċentrali. Jekk aħna ftit ilu għexna l-esperjenza tal-Avvent u l-miliet u xejn. Jekk issa qed ngħixu ir-Randan, jekk imbagħad ngħixu żmien ta' wara l-Għid, Pentekoste, jekk ngħixu żmien ta' matul is-sena. Iċ-ċentru ta' kollox, iċ-ċentru tas-sena liturġika, iċ-ċentru tas-sena tal-Knisja hija l-passjoni, il-mewt u l-qawmien ta' Ġesu. U dan għalinu importanti ħafna, dan ifisser li il-qofol, il-quċċata, l-ogħla, l-ikbar, l-isbaħ, festa li aħna nistgħu niċċelebraw u propju it-tridu tal-Għid, it-tlet ijiem imqazza tal-Għid. Dawk huma it-tlet ijiem tal-Kristjan, illi jgħixu mhux biss darba fis-sena jiċċelebrawhom bil-kbejr, imma mbagħad ngħixuhom f'kull Ewkaristija li niċċelebraw. Ngħixuhom f'kull mument, f'kull parteċipazzjoni tagħna għat-talb tal-liturġija. Kull sem tagħna fil-ħajja tal-Knisja. Il-moħħ tagħna, l-qalb tagħna, il-ħajja tagħna trid iddur kollha kemm ma' dan il-misteru kbir
tal-għid, il-passjoni, il-mewt u l-qawmin ta' Ġesu. Però ħafna drabi mhux hekk aħna il-ħajja tagħna tibqa' ddur ma' nfusna. Iċ-ċentru tal-ħajja tagħna nibqgħu aħna. Jibqgħu l-ħsibijiet tagħna, l-proġetti tagħna, l-inkwiet tagħna, il-familja tagħna, it-tfal tagħna, l-ġenituri tagħna. Allura għandna bżonnu żmien tar-randan. Għandna bżonnu żmien. U iktar ma niffukaw fuqna nfusna u fuq dak li ngħidulu tagħna, iktar nafu kemm nitħawdu, nitgerfxu, ninkwetaw, niddejqu, niddeprimu rwieħna, imma xorta waħda anzi ninqabdu f'ċirku vizzjuż u iktar rridu niffukaw, niċċentraw l-attenzjoni tagħna fuqna nfusna fuq dak li ngħidulu tagħna. Waqt li ir-randan jitlobna niddeċentraw l-attenzjoni tagħna, niddeċentraw l-enerġija tagħna, niddeċentraw il-fokus tagħna mhux iktar aħna, imma l-persuna ta' Ġesu u dan imsallab. Hija xi ħaġa stramba illi tiffoka, timmedita, tirrifletti, tikkontempla persuna sfigurata msalba ma' salib biex tieħu l-ħajja minnha. Hija xi ħaġa stramba, imma din hija l-verità. Din hija r-realtà. Hemmhekk hemm il-ħajja. Flotja ta' Ġesu għalina, lilna, hemmhekk hemm il-ħajja, hemmhekk hemm il-qawmien, hemmhekk hemm l-irxoxt mhux tiegħu biss, imma ta' kull wieħed u kull waħda minna. U biex il-ħajja tagħna tibda bil-mod il-mod tixbaħ lil Ġesu jew tkompli bil-mod il-mod u x'hekk tintegra dawn l-elementi tal-ħajja tal-persuna ta' Ġesu, għandna bżonn mhux ta' randan wieħed. Għandna bżonn li l-ħajja kollha tagħna tkun randan intens, konverżjoni intensa, bidla tal-qalb intensa. Allura fir-randan il-Knisja tgħix il-misteru ta' Ġesu illi jimxi lejn Ġerusalemm biex iwettaq il-misteru tal-Għid. Isu matul dawn l-40 ġurnata anki fil-qari tagħha il-Knisja tmexxina bil-mod il-mod pass pass ma' Ġesu wara Ġesu sakemm naslu aħna wkoll biex mhux biss nikkontemplaw it-tbatija u l-mewt u l-qawmien tiegħu, imma wkoll inħossu li t-tbatija, il-mewt u l-qawmien tiegħu huma l-esperjenza vera li hemm tistennina tal-ħajja tagħna. U hu miexi jiġbed warajh lilna l-koll. Ġesu huwa il-protagonista, l-attur prinċipali, il-mudell u l-imgħallem tar-randan. Huwa żmien ta' konverżjoni, tkellemna ħafna fuq il-konverżjoni, il-kelma metanoia, meta, behind, wara, iktar tmur lejn ir-radikalità u nojja nus il-moħħ jew aħjar iċ-ċentru tal-enerġija tal-persuna. Xi fisser titbiddel dak, il-bidla hemm trid issir. Trid issir fil-fond tal-personalità, fil-fond taċ-ċentru tal-enerġija tal-persuna. Ara kemm hi esperjenza li titlob il-ħajja kollha, kemm hi esperjenza impenjattiva li titlob minna impenn. Fi kliem ieħor huwa żmien li fih nikkonfrontaw irwieħna mal-persuna ta' Ġesu bħal mera meta jien inħares lejn Ġesu u x'hekk. Ġesu jurini mhux biss id-djufijiet tiegħi, mhux biss id-difetti tiegħi, imma jurini wkoll fejn jien nista' nikber. Jurini wkoll l-isbuħija u l-kobor ta' meta jien nipprova nidentifika ruħi miegħu. Iż-żmien tar-randan huwa nistgħu ngħidulu sagrament. Sagrament xi jiġifieri? Sagrament hija azzjoni illi minnha nfisha tagħti l-grazzja. Huwa sinjal ta' salvazzjoni dan iż-żmien tar-randan. Jiġifieri jridu neħduh bis-serjetà, b'impenn dan iż-żmien tar-randan. Għax jista' verament dan iż-żmien qawwi tas-sena liturġika jagħtina l-grazzja fi kliem ieħor ilaqqana mal-imħabba b'xejn ta' Alla. Din hija l-grazzja. Meta nitkellmu minn grazzja, inkunu qegħdin ngħidu l-imħabba b'xejn gratis li jagħtina Alla kontinwament fil-ħajja. U dan ir-randan tagħmlu permezz tal-qari tagħha matul il-ġimgħa minn ras ir-randan, minn nhar l-erba' li ġejja sas-sibt tat-tielet ġimgħa tar-randan insibu fil-qari tal-Knisja il-mixja tan-nisrani dixxiplu ta' Kristu. Fil-fatt, jekk tibdew issa tkunu ftit attenti għal qari, tinnutaw li jkollna qari ikun ikkonċentrat fuq it-talb. Qari ieħor ġurnata oħra jkun ikkonċentrat fuq il-karità. Ġurnata oħra jkun ikkonċentrat il-qari fuq il-kontroll ta' nfusna fuq is-sawm u ma' 3 proposti li tagħmlilna l-Knisja, it-3 kolonni, it-3 risposti tagħna
għas-sejħa ta' Alla fi żmien tar-Randan. It-talb, smih tal-kelma tal-Alla u talb, is-sawm, il-penitenza, il-kontroll fuqna nfusna, il-kontroll b'mod speċjali bil-qawwa ta' Alla bl-għajnuna tiegħu fuq l-ispirazzjonijiet, fuq l-enerġiji negattivi li jkollna u l-karità. L-enerġija nħadmuha fil-pożittiv billi nagħtu lilna nfusna, billi nħobbu, billi nagħtu minn dak li jutan. Imbagħad mit-tnejn tar-raba' ġimgħa tar-Randan sas-Sibt tal-ħames ġimgħa niltaqgħu mal-mixja ta' Kristu, mal-istorja ta' Kristu propju fil-Vanġelu ta' San Ġwan li twassalna għal-lejt. Fil-ħdud is-sena, ma nafx jekk tafux, però s-sena tal-Knisja, il-liturġija tal-Knisja maqsuma fuq 3 snin għalmenu fejn jidħlu l-ħdud. Għandna sena A, sena B u sena C. Is-sena qegħdin fis-sena B. Il-Knisja għamlet hekk b'tali mod li matul is-sena ikunu jistgħu matul 3 snin ikunu jistgħu jinqraw il-Vanġeli kollha, l-4 Vanġeli kollha bejn wieħed u ieħor. Is-sena ninsabu fiċ-ċiklu B ta' snin tal-liturġija. Allura fl-ewwel Ħadd bħal kull sena oħra, anke fis-sena A u fis-sena C, fl-ewwel Ħadd hemm il-ġraja ta' Ġesu li huwa attentat mix-xitan fl-40 jum li jagħmel fid-deżert. Imbagħad fit-tieni Ħadd għandna l-ġraja ta' trasfigurazzjoni. Ġesu li jitbiddel fuq il-muntanja Tab. Mela l-ewwel Ħadd jitfana fid-deżert, it-tieni Ħadd itellana fuq il-muntanja. It-tielet Ħadd joħodna fit-Tempju ta' Ġerusalemm. Hemmhekk Ġesu ikeċċi l-bejjija u jippurifika t-Tempju ta' Ġerusalemm. Dar it-talb tissejjaħ u intom għamiltuha għar tal-ħallelin. Mela mid-deżert għall-muntanja, mill-muntanja għat-Tempju. Imbagħad fir-raba' Ħadd, ir-raba' Ħadd tilaqqana mad-dialogu intimu, dialogu sabiħ ħafna ta' bejn Ġesu u Nikodemu. Fejn hemm dik is-sentenza sabiħa ta' kapitlu 3 tal-Vanġelu ta' San Ġwan, vers 16, Alla hekk ħabb lid-dinja li tal-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx. Mela, mid-deżert għall-muntanja t-Tempju għall-intimità tad-dar. Għall-intimità tad-dar. Hekk irid jidħol l-Ispirtu ta' Alla fir-Randan, fil-ħajja tagħna. Imbagħad nerġgħu qrib it-Tempju ta' Ġerusalemm, f'Ġerusalemm, meta il-Griegi jitolbu biex jaraw lil Ġesu il-ħames Ħadd u hemmhekk Ġesu jgħidlu lill-Indri jekk il-ħabba tal-qam ma taqax fl-art u tmut tibqa' weħda, imma jekk tmuti tagħmel ħafna frott. U hemmhekk jintroduċi Ġesu il-misteru tas-salib. Meta l-bniedem terfgħu il fuq, kulħadd idur lejh, kulħadd iħares lejh, jiġbed lil kulħadd lejh. Qed taraw kif il-Knisja mid-deżert, aħna wkoll ngħixu deżert fil-ħajja tagħna. Il-muntanja kultant ukoll nkunu fuq il-muntanja. It-Tempju aħna wkoll kultant insibu ruħna f'kuntatt ma' Alla jew almenu f'xi tip ta' esperjenza spiritwali. L-intimità tad-dar, id-dialogi ta' is-salib. Li huwa l-quċċata li tagħti sens l-esperjenzi l-oħra kollha tal-ħajja. Innutaw kif inmibnija l-liturġija. Aħna ngħixu Ħadd wieħed wara l-ieħor, u allura nintilfu f'dak il-Ħadd u ma narawx il-ħaġa b'mod globali ġenerali kif qed naraw għall-lejla. Il-Knisja li bħalhom u għallima tipprova taqbadna minn idejna u tmexxina bil-mod il-mod sakemm twassalna fil-quċċata ta' xiex tal-ħajja tagħna. Fejn il-quċċata tal-ħajja tagħna? Lotja sħiħa tagħna. Lotja fl-imħabba sħiħa tagħna, lotja tal-mewt tagħna, fil-mewt tagħna, l-imbagħad hija l-bieb li tiftilna l-ħajja ta' veru. Ir-risposta konkreta tagħna għall proposta li tagħmlilna l-Knisja issir bismih tal-kelma talla bit-talb. Issir ukoll bis-sawm, bil-penitenza u ssir bil-karità. U għandna diversi siltiet mill-Vanġelu. Dak li qrajna llum, il-Vanġelu li ser naqraw nhar l-erba' li ġejjek Alla jrid. Iħeġġiġna u jifhemna xi fisser titlob u tisma' l-kelma, xi fisser is-sawm u tagħmel penitenza u xi fisser tkun ġeneruż tagħmel karità. Ġesu qalilna, għodu attenti biex l-emil tagħkom ma tagħmluhx għal wiċċ in-nies biex tidru qudiemhom. Inkella il-ħlas tagħkom tkunu ġaħadtuh. Ġesu jitlob lilna li rridu nimxu warajh biex l-intenzjonijiet tal-emil tagħna
ikunu aħjar minn dawk tal-kittiba u l-Farizej. Dawn f'moħħhom kellhom ħaġa waħda kista jkun li jidhru. Jekk il-ħajja tajba tagħkom ma tkunx aħjar minn tal-kittiba u l-Farizej, ma tidħlux fis-saldna ta' smewiet. Kunu perfetti jgħidilna Ġesu, bħalma hu perfett missierkom li hu fis-smewiet. Mela meta tagħmel karità tmurx iddoq it-trombi kif jagħmlu dawk ta' wiċċ ieħor. M'hemmx għalfejn li jkun jaf kulħadd. Tassew ngħidilkom il-ħlas tagħhom ġaħaduh, imma jint idek ix-xellugija m'għandix tkun taf x'inhi tagħmel il-leminija u missierek li hu fil-moħħbi irodloku. Il-karità kienet waħda mill-lemejjel komuni għal Pillowt. Kienu jagħmlu ħafna karità fit-tempju, karità lejn xulxejn. Interessanti id-drawwa li kellhom il-Lowt. Qabel ma jitfgħu l-offerta fit-tempju ma ninsewx li kien ikellhom iħallsu l-għexur id-dieċmi. Id-dieċmi ġifieri kienu jħallsu 1/10 ta' dak li jaqilgħu tal-profitt. Allura iktar ma jħallsu, iktar ma jitfgħu fit-tempju, dak juri jfisser kemm għandhom profitt. Allura kienu jispiċċaw mhux jagħtu karità lit-tempju jew jħallu l-karità l foqra, imma jiffanfraw kemm jaqilgħu. Ħafna drabi mhux hekk b'mod artifiċjali, superfiċjali, kienu jilagħbu rol aktar milli fil-verità jkunu qegħdin jagħtu, iħobbu. U din tista' huwa riskju li jista' jiġri lili, jista' jiġri lilna fil-ħajja tagħna. Il-karità vera hija dik li imbuttata mill-imħabba lejn Alla u lejn il-proxmu. Mader Teresa mhux hekk tgħid li l-imħabba tweġġa' min iħobb tassew iweġġa'. Jekk inti tħobb u ma tweġġax baqalek x'tikber fl-imħabba. Min iħobb tassew iweġġa'. Ġesu jerfa' jnejh u jara l-onja jitfgħu l-offerti tagħhom fit-teżor tat-tempju. U hemmhekk jara waħda armla u jgħidilhom u tefet ftejn din l-armla. Imma Ġesu idur fuq dawk ta' madwar u jgħidilhom din tefet aktar minn dawk kollha għax tefet kull ma kellha. Mhux il-kemm, mhux il-kwantità, mhux il-kemm. Imma il-għaliex u l-kejf. Mhux il-kemm, imma l-għaliex u l-kejf. It-talb. Meta titolbu tkunux bħal dawk ta' wiċċ ieħor li jħobbu joqogħdu jitolbu fis-sinagogi f'salib it-toroq. Il-ħlas tagħhom ġaħaduh. Meta titlob idħol fil-kamra tiegħek ta' ġewwa u itlob fil-moħħbi. U l-missier li jara li hu fil-moħħbi irodloku. Il-Lowt kienu jitolbu b'vuċi għolja, mod speċjali meta kienu joffru s-sakrifiċċji. Kienu jitolbu b'vuċi għolja ħafna. Ħafna drabi meta jasal il-ħin tat-talb kienu jieqfu fit-toroq u xekku jagħmlu storbju. Mhux biss blajjat tat-talb imma wkoll bil-ġesti tagħhom. Biex kulħadd jinduna li huma qegħdin jitolbu. Forsi aħna m'għandniex din il-problema. Għaliex għax forsi aħna għadna rridu naslu fejn qegħdin il-Farizej fejn kienu l-Farizej dakinhar. Għaliex għax forsi ma tantx nitolbu. Ma tantx nitolbu. Però ejjew almenu nippruvaw verament matul dan ir-randan insibu modi kif nikkomunikaw ma' Alla. Jew insibu ħin, almenu ftit ħin kuljum. Tista' tażel li taqra ftit mill-Iskrittura, tista' tażel li taqra l-qari li tkun smajt fil-Qudiesa, illum issibu fuq internet, fuq mobile fejn trid int. Hemm diversi modi ta' kif nistgħu nitolbu. Jew nippruvaw insibu mod, nażlu mod li jista' jgħinna biex nisimgħu l-kelma ta' Alla ħalli nħalluha verament biddilna u ddawwalna. Dan hu l-aħjar li sbaħ talb, it-talb ta' interċessjoni li nagħmlu tini hekk, għamel hekk, aqla li hekk. U importanti, però mhux daqs kemm importanti li nieqaf u nisma' lil Alla jkellemni l-missier u nara x'irid minni, nara x'irid jgħidli permezz tal-kelma tiegħu. Allura fir-randan jeħtieġ li niddixxernu ir-raġunijiet għalfejn naġixxu, għalfejn nagħmlu, għalfejn naħdmu, għalfejn inħobb lill-uliedi xirrid minn għandhom, għalfejn imur għax-xogħol, għalfejn nitlob. Naħseb huwa żmien li fih verament nidħlu daħla fina nfusna u nagħmlu ftit mistoqsijiet serji dwar il-ħajja tagħna. Naraw ftit imma aħna fejn aħna sejrin. Min huwa Alla lija? U nikkanna qudiemna il-parabola tal-Fariżew il-Pubblikan.
Il-Fariżew kien minn għalih kollox sejjer sew, ma fil-fatt mhux hekk kien. Għax kien iċċentrat kollox fuq innifsu. Jien nagħmel hekk, jien nagħmel hekk, jien nagħmel hekk. U ieħor kien konxju mid-djufija tiegħu, mid-dnubiet tiegħu. Forsi l-iktar ħaġa importanti li għandna bżonn nagħmlu qabel ma nibdew ir-Randan, forsi f'dawn il-jumejn tlieta, nikkonvinċu rwieħna li għandna bżonn tal-konverżjoni. Għax jekk aħna maħniex konvinti li aħna dajfin, jekk aħna minn għalina li aħna nafu, jew minn għalina li aħna m'għandniex fiex nimbidlu li aħna perfetti, allura dan iż-żmien tal-Randan se jkun bħal kull żmien ieħor, se jkun żejjed anzi għalina fil-ħajja. Mhux se nħossu l-bżonn tiegħu. Imbagħad ukoll is-sawm, il-penitenza. Hawnhekk Ġesu iwissel il-Fariżej jgħidilhom qogħdu attenti biex meta ssumu ma tqarsux wiċċkom biex kulħadd jinduna kemm għandkom kapaċità li tikkontrollaw lilkom infuskom, kemm intom sidin tagħkom infuskom, kemm kapaċi tissagrifikaw lilkom infuskom. Imma meta ssumu, meta tagħmlu penitenza, il-penitenza għamilha għalik fil-kamra tiegħek ta' ġewwa, għalik inti taf x'inhu, inti taf x'inhuma dawk l-esperjenzi, dawk is-sitwazzjonijiet li tittamel penitenza fuqhom. Li tittoħloq ftit vojt, tittoħloq ftit deżert fuqhom. Ma ninsewx li d-deżert jagħmel parti mir-Randan u għall-bidu tar-Randan. Hemm bżonn li nidħlu fid-deżert. Ħafna drabi meta aħna nispiċċaw niddeċiedu mhux hekk biex nibdlu xi ħaġa illi ma tantx tajba fil-ħajja tagħna, jinħoloq fina deżert, jinħoloq fina vojt. Ma rridux nibżgħu minnu dak id-deżert, dak il-vojt. Ma ninsewx li l-poplu ta' Iżrael biex ħareġ mill-iskjavitu li kellu fl-Eġittu, biex ħareġ mill-jasar kellu jgħaddi minn deżert u fit-towl għal 40 sena fid-deżert sakemm wasal fl-Art Imwiegħda. U dak id-deżert mhux tal-poplu ta' Iżrael biss, imma tiegħek kull darba li aħna niddeċidu li neħilsu minn xi jasar, minn xi skjavitu, minn xi rabta illi tkun qiegħda tjassarna, tkissirna bil-mod il-mod, teqridna minn ġewwa u xi drabi minn barra wkoll. Allura ejju nitolbu lil Mulej matul dan ir-Randan biex jgħinna narfu li aħna limitati, narfu li aħna għandna bżonn ta' konverżjoni, għandna bżonn ta' deżert, ma nibżgħux mill-vojt li joħloq fina d-deżert. Għaliex għax id-deżert huwa it-tarġa ta' qabel ma nidħlu fl-Art Imwiegħda. Nistgħu nikkonkludu kelma żgħira dwar kif se nirrispondu issa fil-ħajja tagħna. Hekk jiena nissuġġerixxi xi affarijiet żgħar, imbagħad kull wieħed u kull waħda minnha nħallu mument qasir ta' skiet biex naraw ftit kif nistgħu nippjanaw li ser ngħixu dan ir-Randan li ġej fuqna, b'tali mod li jkun verament żmien ta' grazzja, b'tali mod li ma nħallux din il-grazzja taqa' fix-xejn. It-talb, aħna għedna li it-tlet kolonni tar-Randan huma t-talb, is-sawm u l-penitenza u l-karità. It-talb. L-Ewkaristija ta' kuljum possibilment. Forsi ma jkunx possibbli nisemgħuha kuljum is-sena kollha, imma l-wieħed jagħmel sforz. Forsi ħafna minna issa għal dawk li qegħdin isegwu fuq il-midja soċjali, forsi ħafna minna draw ukoll forsi minn ġol u xek il-comfort tad-dar, minn ġol sikurezza tad-dar, jippruvaw nieħdu sehem fil-quddies, fil-laqat, fil-katekeżijiet li jsiru. Imma forsi r-Randan qiegħed jitlobna nagħmlu xi ħaġa iżjed għal min jista' u għal min jiflaħ. Jitlobna noħorġu minn ġodjar tagħna, nagħmlu esperjenza ta' komunità li timxi wara Ġesu. Timxi wara Ġesu fit-triq tas-salib. Għandna bżonn dan l-ispirtu, dan is-sens ta' komunità li niltaqgħu flimkien niċċelebraw l-Ewkaristija kuljum għalmenu matul il-ġranet tar-Randan. Sintendi dawk li ifelqu l-Ewkaristija tal-Ħadd, allura almenu dik l-Ewkaristija tal-Ħadd u dawk li draw jgħixuha mid-dar almenu jagħmlu impenn mhux hekk nittamaw li issa aktar ma jgħaddi żmien it-teddida tal-Covid iktar tonqos nittamaw almenu bl-attenzjoni kollha u bil-prekawzjonijiet kollha li nieħdu fil-Knisja kif tafu intom. Hemm il-possibilità li wieħed jipparteċipa u jħossu sejf, jħossu sikur.
ma jistax jiġi l-qudiesa, ma jistax jiġi l-knisja. Jisma' l-kelma tal-Alla kuljum, forsi fuq internet, fuq il-mobile, wieħed jista' jsegwi, jħalli l-Alla jkellmu kuljum. Issir il-meditazzjoni tal-passjoni ta' Ġesu permezz tat-talba tal-Via Sagra. 1000 mod illum hemm kif tagħmel it-talba tal-Via Sagra, bil-lingwi kollha, kemm trid int, kif trid int. Aħna hawnhekk fl-istitut tal-familja kif issir żgur fil-parroċċi kollha, issir it-talba tal-Via Sagra qabel jew wara l-quddies. Kulħadd jara ftejt, forsi jekk ma jagħmilx mal-komunità jista' jagħmilha waħdu anki fis-satra ta' daru, fis-satra tad-dar. U millum il-qudiem kalla jrid matul dawn il-ħdud tar-Randan kif ukoll imbagħad nibqgħu serin bil-ħdud tal-Għid ser issir il-lezzja divina jekk Alla jrid minn nhar il-Ħadd li ġej. U din id-darba hekk ser jagħmluha ngħidha b'ferħ kbir, ser jagħmluha il-Biblisti tagħna, il-Biblisti Awċejn, is-saċerdoti li studjaw l-Iskrittura, għandna diversi saċerdoti li studjaw ħafna l-Iskrittura u li għandhom ħafna x'jgħidulna, ħafna x'jalmuna. Hekk nittamaw li verament din l-esperjenza, hekk nixtieq verament li din l-esperjenza tkun ipparteċipata, hekk kif ipparteċipajtu llum, nixtieq li tkomplu tipparteċipaw, hekk intom u anki oħrajn, anki dawk li qegħdin jisimgħuna mid-djar, nipparteċipaw għal din il-lezzja divina li ser issir fuq il-qari ta' kull nhar ta' Ħadd sakemm naslu għal-lejt il-kbir, għall-festa l-kbira tal-qawmin ta' Ġesu mill-mewt. Imbagħad il-penitenza. X'jiġifieri il-penitenza, s-sawm, riflessjoni serja fuq fejn isejra l-ħajja tagħna, fejn isejra ħajti, fejn qed noħodha, bl-għażliet tiegħi x'qed nagħmel. Ħafna drabi eżempju ċar tal-penitenza jista' jkun meta tħoss xi ħaġa xi ġeħlawn jew lem, tmur għand it-tabib jgħidlek isma' titnaqqas mill-melħ, titnaqqas mill-alkohol, titnaqqas. Interessanti għaliex, għax hemm sintomu inti nduna li hemm difett, diffikultà fil-fiżiku tiegħek u jekk inti m'intix ser tagħmel penitenza, jekk inti m'intix se tikkontrolla lilek innifsek, se tispiċċa biex tagħmel ħsara lilek innifsek. Fejn sejra l-esperjenza tiegħi spiritwali? Fejn sejra l-ħajja tiegħi ta' relazzjonijiet? Fejn sejra l-ħajja tiegħi ta' fedeltà fuq ix-xogħol? Fejn sejra l-ħajja tiegħi fejn tidħol il-ħajja tat-talb, il-ħajja ta' relazzjoni tiegħi ma' Ġesu? Dawn huma mistoqsijiet li rridu nagħmlu fil-ħajja tagħna ta' nsara. Inkella ħafna drabi insibuna kważi ħbatna f'ħajt u jkun tard wisq. Jekk aħna ma nieqfux u nirriflettu, il-penitenza tfisser tieqaf u tistaqsi fejn isejra ħajti. Li min huma dawk l-azzjonijiet li kull meta nieqaf tgħid inħoss li l-mulej qed jitlobni nbiddel. Liema relazzjonijiet il-mulej qiegħed jitlobni nirranġa il-karità. Liema mħabba jeħtieġ nikber fija, jeħtieġ nuri iktar mawliedi mar-raġel tiegħi, mal-mara tiegħi, maħuti mal-ġenituri. Lil min il-mulej jixtieqni naħfer u naċċetta iktar fuq ix-xogħol fost il-ġirien fil-familja allargata minn dak li l-mulej provdili ma' min se naqsam xi ftejt mill-ġid li jagħtini, mill-ġid li tani. Ma ninsewx li kull ma għandna mhux tagħna, din hija l-karità. Hekk jalla, kull wieħed u kull waħda minna nidħlu għal dan ir-Randan biftit iktar impenn, biftit iktar konsapevolezza, biftit iktar awareness, se nagħmlu mument qasir ta' skiet. Hekk biex kull wieħed minna jagħmel pjan żgħir ħafna. Hekk forsi jista' jitara, jien irid nipprova nisma' jew naqra l-qari kuljum tal-Quddiesa. Jew jien irid nipprova għandi ktieb importanti spiritwali ilu hemm fuq il-komodina jew fuq l-iskaffa tal-kotba nixtieq naqrah matul ir-Randan. Tkun ħaġa sabiħa kieku ngħidu isma' ħanipprova naqra ktieb matul ir-Randan. Hekk illum li taqra ktieb saret xi ħaġa rari, mhux hekk għax aħna ħallina nqalbu fuq il-pages tal-internet, waħda wara l-oħra, mingħajr sekwenza ta' xejn dak li jiġi, imma kemm hi xi ħaġa formattiva, kemm tista' tgħinna meta ssib ktieb tajjeb jew xi ħadd semmilek ktieb tajjeb u tgħid iwa, dak ħanipprova naqrah, ħanipprova nirrifletti fuqu matul ir-Randan. Hekk jew nippruvaw fi-skiet nagħmlu daqsxejn ta' pjan żgħir ta' kif se ngħixu matul ir-Randan it-talb ismih tal-kelma t'Alla,
il-penitenza, is-sawm u l-karità. Kantaw flimkien it-talba tal-missierna. Missierna, Abba missier اللي ينتي في سماويك يتقدس لسمتك في القلب تهفنا وليك مissierna اللي ينتي في سماويك تجي سلطناتك مولاي تجي سلطناتك تجي سلطناتك يكون داك اللي تريد كيف في السماء هيك داك فلان تجي سلطناتك تجي سلطناتك يكون داك اللي تريد كيف في السماء هيك داك فلان مissierna تينا الخبز ليشين اللي عنا بزون كل يوم واحفرلنا النبي تاعنا كيف نحفروا للبنادمين اللي معنا وما كانوا مديونين مissierna لا تحلبيش في زمان تا تنسيوني وتجري احلسنا من كل حزن مش شبكة القريب احلسنا من كل قرب تتلميذ تجي صلاتك مولاي تجي صلاتك تجي صلاتك يكون داك اللي تريد كيف السماء يقدر فلان تجي صلاتك تجي صلاتك يكون داك اللي تريد انت يكون داك اللي تريد انت يكون داك اللي تريد انت كيف السماء يقدر فلان Il-mulej ma'kom. Iberikkom, iħariskom alla li jista' kollox il-missier li ben u l-Ispiritu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu. الرد خير للعلم متلوف في حسابياتي في سكتة ظلام الليلة والصباحين نعدي نتحدث مع المولاي عم ينسب يا سيدي الليلة ينوّنت سمعت لهنك يسيح لي
nirridek int kif int. Nistqar li jiena minneb dan kollu tafu int. U xorta għadek tgħidli nirridek int kif int. U kompla jgħidli żidi tibżax mill-umilta. Qed nieħu gost tkellimni bil-qalb sinċerità. Dak illi qed itaqlek diġà erfajtu jien. Qis li ma taqtax qalbek. Ma rridx narak ħosbien. Tinsiex li l-akbar għadu ifesfes bla waqfien. U jrid jaqtalek qalbek ta' kemm inħobbok jien. Jien naf kemm tuġa l-qalb meta tlam tal-lejl inizzel dan xewqat ma qatt trid tinsa li hemm fuq xi ħadd li veru jħobb jixxotta id-demar. Ma tibqax id-disprat kull meta tuġa l-qalb. Kun infaħħar Ġesu Kristu.